L-ex-assistent tal-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa li f'affidavit qal li Casa kien jabbuża mid-droga kokaina kiteb lill-Aġenzija ta' kontra l-Frodi l-Olaf fejn talab laqa biex jagħti informazzjoni li għandu fuq David Casa. L-ex-assistent ta' Casa qal li bejn l-2009 u l-2017 Casa kellu l-vizzju ta' droga. Il-Malta Today irrappurtat kif l-ex-impjegat ta' Casa kiteb ukoll lill-Avukat Ġenerali dwar dan il-każ. Fittra li kiteb lid-Direttur Ġenerali tal-Olaf Ville Itala, l-ex-impjegat ta' Casa qal li jixtieq jiltaqa' miegħu biex jgħaddilu informazzjoni dwar irregolaritajiet finanzjarji li jistgħu jitfgħu dawl fuq il-mod kif opera David Casa f'dawn l-aħħar snin. L-ex-assistent ta' Casa li serva miegħu sas-sena ilu qal li lest jikkopera mal-awtoritajiet dwar din l-informazzjoni illi għandu. Il-ġimgħa li għaddiet il-Gazzetta Malta Today żvelat kif persuna li kien jaħdem mal-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista u l-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa b'affidavit ġuramentat iddikjara li Casa kellu l-vizzju ta' droga u ġie abbuża minnha anki fid-Dar Ċentrali. Fl-affidavit ġuramentat l-ex-assistent ta' Casa qal li kien ikun preżenti ma' David Casa meta kien iqatta' tmiem il-ġimgħa fil-lukandi, waħda f'San Ġiljan u oħra f'Ħattart. Qal li meta kien ikun f'dawn il-lukandi kien imur persuna jbieħlu droga kokaina li kien iħallsu fil-pront. Żied li fi tmiem il-ġimgħa bħal dawn Casa kien jonfoq bejn 600 euro u 700 euro. L-ex-assistent ta' Casa li f'dan il-każ qed iservi ta' whistleblower qal li huwa nazzjonalist lejali u li jixtieq li dawk li jirrappreżentaw lil Partit Nazzjonalista u lil Malta ikunu persuni eżemplari u ta' integrità morali. F'dan il-mument, David Casa qiegħed jagħti l-impressjoni li huwa mudell ta' politiku, meta l-fatti juru mod ieħor, iddikjara l-ex-assistent ta' David Casa.